jum il-festa tal-Madonna tal-Grazzja huwa intristikament marbut mal-pellegrinaġġ bir-roti u muturi li għalih jattendu eluf ta' familji Maltin u Għawċin. Kienet is-sena 1957 meta ġie organizzata l-ewwel darba il-pellegrinaġġ tradizzjonali tal-Madonna tal-Grazzja. Mhux minn dejjem kien jiġi organizzat nhar ħadd il-festa żdan numru ta' snin, kien jiġi organizzat wara l-marċ tradizzjonali tas-Sibt filgħodu. Pellegrinaġġ li matul is-snin baqa' dejjem jiġbed lejh xmara ta' devoti, mhux biss minnħas żabbar, iżda minn kurrokna ta' Malta u Għawdex. Dawk bir-roti telqu mir-Rabat fil-waqt li dawk bil-muturi telqu mil-Mosta. Iż-żewġ gruppi naqdu flimkien wara l-inkwatru tal-Madonna tal-Grazzja fi triqhom pexxi l-Vura. Tkellimna ma' Francis Gafa, wieħed mill-membri tal-kumitat organizzattiv. Average ma' wieħed uħor dejjem ikun fuq 4,000, 5,000 bicycle barra l-motorcycles, għax il-motorcycles dak jibdew ħafna, u ma' dak li jkun sa' kemm jaslu hawnhekk, idumu ħafna wara r-roti. U jidumu ma' dak li jkun jitlaq, għax jellek il-mutur ma jkunx jif la' dik is-skana kollha. Attenda l-dan il-pellegrinaġġ l-Aġis of Paul Cremona li bierek l-ċikristi li ħadu sem f'dan l-istess pellegrinaġġ. Tkellimna ma' numru ta' parteċipanti li ħadu sem. Din hija seba darba, ġifieri bdejt ma' missieri u dejjem inkompli. Din hija 22 sena tiegħi, kuntent ħafna li nagħmilha, nixtieq nibqa' nagħmilha. Din hija l-ewwel darba tiegħi għax minn dejjem kont ngħid ħanamilha u fl-aħħar ġieli l-kuraġġ u qed ħammur sar-Rabat u niġi hawnhekk mal-pjata taċ-ċiklisti l-oħrajn. Ma tistax ma tkunx żabbar u ma toħossha fil-pellegrinaġġ għalih jgħin. Orajt ħafna żabbari fil-bankina, imma ifimni dan huwa xi ħaġa li tina soddisfazzjon li tara poplu żabbar sħiħ maqut wara l-inkwatru tal-Madonna tal-Grazzja u minn uwejn minn kull raħal u belt li għandna għaddejna. Il-festa tal-Madonna tal-Grazzja tala il-ħadd filgħaxija bil-purċissjoni bl-istatwa popolari tal-Madonna tal-Grazzja mat-toroq żabbarin.